Grazie, mi wensalmilkom nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm Flusa. Tkellmu ma' Charles Borsch li huwa il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta dwar l-ħruġ ta' 75 miljun euro f-subordinated notes mill-Bank of Valletta b'kumħun ta' 3.5% li maturaw fl-2030. Nsellimlek Charles u nilqak fil-programm. Charles, x'inhu huma raġunijiet tal-ħruġ ta' titoli subordinati jew kif huma magħrufin bħala subordinated notes? Nerġa' l-darbohna nirringrazzjak tal-istudenti u l-għajtni fuq il-programm tijak. Kif kont għat ġematajn ilu meta konna prezentajna r-riżultati tal-banka l-sena finanzjarja li għal-qed f-Settembru, konna għadna illi il-bank illum huwa bank illi huwa regolat mill-European Central Bank. U waħda mill-prioritajiet illi jagħti l-European Central Bank fuq il-banek ġewwa l-Ewropa hija t-tisħiħ tal-kapital. It-tisħiħ tal-kapital hija waħda mill-ikbar oġġettivi illi għandu l-bank. Fil-forom differenti tagħhom. Allura għal daqstant aħna bħala bank li qed niġu regolati mill-European Central Bank obbligati li nkomplu nsaħħu sena wara l-oħra il-kapital tagħna. U hemm numru ta' metodi kif wieħed jagħmel dan. Wieħed minnhom huwa il-subordinated notes illi huwa jirrankja bħala tier 2 forsi jiżda tilqudiem inkunu nistgħu nitkellmu wkoll ftit fuq ir-ranking. Ġifieri dan huwa mezz ta' kif inkomplu insaħħu il-kapital tagħna. Hemm naturalment metodi oħrajn fosthom illi il-kapital forma ta' equity, ta' shares, ta' isma. Ġifieri dakha huwa programm illi il-bank qiegħed jippjana għal dawn is-snin li ġejjin. U din hija waħda mir-raġunijiet. Aħna din is-sena ħabbarna illi se noħorġu matul is-sena sħiħa 150 miljun f'medium term note, kif għadt inti l-ewwel series ħad tkun, l-ewwel tranche ħad tkun din id-darba llonċajn jeħ din il-ġimgħa u se joħodna sal-aħħar ta' Novembru fil-bidu ta' Diċembru. X'inhu huma l-karatteristiċi ewlenin ta' dawn it-titoli? Il-bond, il-medium term note illi ħriġna huwa għal 15-il sena, nibda minn hemmhekk, ġifieri duration tawwalniha. Ir-raġunijiet għalfej tawwalna duration illi għaliex wara n-numru ta' snin da jiġi ammortizzat. U il-bonds illi għandna fis-suq bħalissa qegħdin jiġu ammortizzati mela il-purpose tagħhom għall-kapital qed jonqos. U għal daqstant ħriġna oħrajn. Illi huma dawn is 75 miljon. Il-kupun huwa 3.5%, ġifieri qed nagħtu kupun ta' 3.5% fis-sena illi bil-kundizzjonijiet tal-lum huwa kupun tajjeb ħafna. U kif qatt inti ħriġna 75 miljun. 75 miljun li huma n-nofs tal-programm kollu li għandna matul din is-sena. Il-programm kollu huwa 150 miljun u ħriġna l-ewwel tranche tiegħu li huwa 75 miljun. Kif inhu differenti dan il-bond minn bonds oħrajn li ħareġ il-bank? Naturalment kull issue dejjem ikollha il-features differenti illi jagħmlu għal il-features partikolari tal-bond. Din id-darba. Imħabba ir-regoli il-ġodda li aħna li daħlu u li aħna rridu nagħdu xuruħna għalihom, naturalment kellna nagħmlu ċertu features differenti. Forsi żjed il-qudiem fil-programm kun qed nitkellem ir-raġunijiet għalfejn għamilhom. Mela, il-features prinċipali dan samneħ fi tnejn. Alright, għandek l-ewwel tranche, l-ewwel series illi għandek minimu ta' 25,000. Ġifieri wieħed ma jistax investi inqas minn 25,000. Mbagħad miegħu hemm assoċjati numru ta' kondizzjonijiet mela pereżempju. Biex wieħed japplika għal minimu ta' 25,000 dan irid jgħaddi minn dak li nsejħulu l-appropriateness test. Ġifieri il-bank li jkun qed jippromovi jew l-istituzzjoni finanzjarja, l-brokers li jkun qed jippromovu dana l-ewwel series, jistaqsuk numru ta' mistoqsijiet biex jaraw jekk il-prodott japplikax għalik u għall-kundizzjonijiet tiegħek. Naturalment, il-kundizzjonijiet tal-investituri mhux kollha l-istess, il-know-how, il-knowledge tal-investituri mhuwiex kollu l-istess, allura l-ewwel series hija għal dawk in-nies li huma inqas, ċe għal dawk in-nies li għandhom iżjed know-how ta' investimenti. Għal daqstant il-minimu huwa 25,000 euro.
Il-kundizzjoni tal-duration, tal-tul, ġifiri, il-kundizzjoni tal-limax jibqaw l-istess, tal-tnejnum l-istess. It-tieni series huwa għal dawk forsi l-investituri li huma iżjed retail, mela għal dawk l-investituri li għandhom ammont inqas jinvestu u l-ammont il-minimu huwa 5,000 euro. Għal dawk li jixtiequ li jipparteċipaw fit-tieni series li hija tal-5,000 euro, naturalment dawna jridu jgħaddu minn test ftit iżjed rigorus, dak li nsejħulu suitability test. Issa suitability test il-mistoqsijiet jew l-intermedjarju li sa jara kemm huwa dan l-investiment huwa iżjed suitable għalik. Kemm japplika iżjed għall-portafol tiegħek. U allura il-mistoqsijiet sa jkunu ftit iżjed rigorużi. Biss il-features, il-complemental features, ġifieri kif għad 15-il sena, it-tlieta u nofs il-mija, dana ħajkunu l-istess għat-tnejn li huma. Ġifieri dawn huma il-fatturi differenti milli kien hemm fit-tliet bonds jew erba' bonds li l-bank inħareġ fis-snin li għaddew. Ir-raġuni għal xi għamilna din hija il għaliex ir-regolamentazzjoni żdiedet u il-raġunijiet għalfejn daħlu iżjed regolamentazzjoni il għaliex daħlu dak li sejħulhom bail-in measures, bail-in features, li forsi nkun nista' nispjega ftit iżjed fid-dettall x'inhu huma. F'terminoloġija sempliċi, x'inhu titoli subordinati jew subordinated bond? Importanti li l-investituri u l-klienti jifmu x'inhu huwa il-subordinated. Subordinated debt it-tik ranking, x'jiġifieri. Mela, meta l-bank qiegħed jissellef, all right, għax dan huwa self, il-bank qed jissellef mingħand il-klijenti tiegħu, mingħand l-investituri, qed jissellef b'mod dirett. Hemm formati differenti kif wieħed jista' jissellef. U wieħed minn dawn il-formati li preċiżament huwa subordinated debt jagħtik ranking illi huwa wara x-shareholder. Mela, f'każ illi l-għonet dan huwa unsecured subordinated, ġifir memx security warajja. All right? Ġifir inti trid tafda illi il-bank fl-aħħar tal-perjodu waħda ta' 15 sena ħajħallas il-kapital u trid tafda wkoll li l-bank matul is-snin ikun qed iħallas l-interessi kull siċċu. Li s'issa dejjem sar. Mela, subordinated ethic ranking. Jekk għall-aħħar is-qatt l-istituzzjoni tkun qed falli, mela l-ewwel ma jitlu biex jagħmlu tajjeb huma x-shareholders, naturalment għax dawn huma l-owners tal-kumpanija. Warajhom jitlu immedjatament is-subordinated holders, ġifieri jekk il-kapital ma jkunx b'saħħtu biżejjed, mbagħad jitlu is-subordinated, mbagħad jitlu il-secured u mbagħad jibqgħu niżlin sa-depositant, ġifieri anke d-depositant ukoll jidħol fl-istorja at the end of the day, d-depositant jidħol fl-istorja. Każu mai il-bank ifalli li għall-aħħar isqatt musa naslu hemm. Għaliex dawn it-titoli huma klassifikati bħala titoli kumplessi jew kif huma aktar magħrufin bħala complex instruments? Eħe, din hemm mistoqsija importanti li dina daħlet f'każ ta' banek imma, f'każ ta' banek, u ma daħletx hawn Malta biss, imma daħlet fl-Ewropa kollha. Din parti mir-regolamentazzjoni kif għatlek il-ġdida, billi aħna kif għat illi qegħdin taħt il-European Central Bank, ġejna regolati minn legal framework totalment differenti. Issa, ma ninsewx illi ftit ta' snin ilu meta kien hemm kriżi f'Ċipru, ċe, ħammu naqra żjed lura, meta kien hemm kriżi f'pajjiżi oħra tal-Ewropa, tipo l-Irlanda, tipo l-Portugal u pajjiżi oħra, kien hemm dik li sejħulha bailout. Ġifieri, il-banek meta fallew f'daw ċertu banek li fallew f'dawn il-pajjiżi, it-taxpayer daħal ideħ fil-but u għamel tajjeb biex jibbejlja il-banek u ħarġilhom il-flusu. U dik għamela għan numru ta' pajjiżi. Fil-każ ta' Ċipru, is-sitwazzjoni kienet differenti għalkemm il-banek għaddew minn perjodu diffiċli u fil-fatt kellhom bżonn il-min isalvhom. Fil-kaf ta' Ċipru l-Ewropa ma ddeċidiex illi tagħmel bailout, ġifieri it-taxpayer u t-taxpayer mhux Ċipriot biss imma taxpayer Ewropew. Ma ħareġx il-flus biex jibbejlja lil dawn il-banek, imma ġial dik li sejħula e-bail-in, ġifieri huwa id-depositant illi għamel tajjeb, id-depositant ta' dak il-bank stess
دخل داخل في البور بالديبوزيتي تياو وقلب الديبوزيتي في شيرز في اكويتي و داك البنك اللي كان لهم سبوردينيتد بحال دان وكل كان لهم يعملوا طيب على التلف اللي كان لهم البنك داك اسمه و الورا effettivament l-ECB daħħal regolamentazzjoni li tajt illi jekk hemm il-darba jkun hemm bank ieħor fl-Ewropa illi għandu issues bħal dawn, għandu notes bħal dawn u ikunu fi kriżi huma dawn il-bonds u dawn il-bond holders illi għandhom jagħmlu tajjeb u huma depositanti illi għandhom jagħmlu tajjeb l-ewwel u mbagħad iduru fuq il-taxpayer unbaħt iduru fuq il-gvernijiet tal-pajjiż, unbaħt iduru fuq il-gvernijiet tal-pajjiż l-oħra tal-Europa. U allura bitlet il-kunċett illi min jagħmel tajjeb jekk f'każu ma il-banki falli. Qabel kienet il-taxpayer, qabel kienet il-pajjiżi kollha tal-Europa. U issa saret il-klijenti, depositanti, il-bondholders ta' dak l-istess bank illi għandhom jagħmlu tajjeb. Jekk f'każu ma wieħed minn dawn il-banek għandu jfalli. U dik hija il-bail-in directive u għalhekk prodotti bħal daw saru ġew termed bħala complex u għalhekk kellna nieħdu miżuri illi ma ħadniex minn miżuri bħalhom fil-passat. Dik hija r-raġuni għalfej samlihom fit-tnejn u dik hija r-raġuni għalfejn kellna nieħdu dawn il-miżuri. Grazzi ħafna Charles għalli kont magħna, biex nfakru t-telespettaturi li huwa importanti li l-investituri li jaqraw id-dokumentazzjoni rilevanti qabel ma jinvestu jikkonsultaw ma' intermedjarju awtorizzat għal ħruxa dan l-investiment.